rridu naraw kif il-waqfu l-emorraġija li għandna ta' brain drain qawwija fuq iż-żgħażagħ tagħna biex kemm jista' jkun nikkreaw xogħol ġa Għawdex. Ma nixtiequx ngħidu li ma rridux iż-żgħażagħ tagħna ma jkollhomx opportunitajiet barra minn din il-gżira, imma hemm ħafna minnhom li jixtiequ li jkollhom l-opportunitajiet f'din il-gżira. Irridu npoġġu bil-qiegħda u bis-serjetà naraw kif nistgħu noħolqu dawn l-opportunitajiet. L-emorraġija qawwija ta' żgħażagħ Għawdxin kwalifikati li jitilqu minn Għawdex. Hija din l-iktar ħaġa li qed tinkwieta lill-Kamra tal-Kummerċ Għawdxija li l-erba' filgħodu flimkien mal-Assoċjazzjoni Għawdxija tat-Turiżmu u diversi rappreżentanti oħra resqu tħassib serju tagħhom quddiem il-Prim Ministru nnifsu. Dan waqt business breakfast tal-Partit Nazzjonalista f'Lukanda f'Marsal Forn. Hekk kif it-turiżmu huwa wieħed mill-iktar oqsma li jiġġenera impjiegi f'Għawdex, tajjem il-punt li l-Għawdxin ma jistgħux jistennew għal link permanenti bejn il-gżejjer biex it-turiżmu jiċċaqlaq. Joe Muscat mill-Assoċjazzjoni Għawdxija Turiżmu qal li hemm bżonn azzjoni immedjata. Però sakemm tiġi realizzata din il-mina, is-settur turistiku jixtieq jara alternattivi oħra sabiex l-aċċess tat-turist barrani ira Għawdxija jiġi imtejjeb. Michael Grech mill-Kamra tal-Kummerċ Għawdxija saħaq ukoll dwar il-bżonn li Għawdex jibbenifika mit-turisti tal-cruise liners, xi ħaġa li sa issa għadha biss ħolma. Aħna nħossu li maħniex nieħdu our fair share mill-cake tal-cruise liner business li qed ikollha Malta. Hemm bżonn ta' berthing spaces ġodda fix-xatt. Saret ukoll kritika kontra l-fatt li d-deċiżjoni tal-MEPA li tħalli li jinbnew aktar solari fil-lukandi Għawdxin kienet tinkludi lukandi f'numru ta' lokalitajiet biss u mhux l-10 lukandi kollha li hemm Għawdex. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi Għawdxin sostniet li l-lukandi rappreżentati minnha jeħtieġu wkoll livell ta' okkupanza ogħla u żiedet li mhux ser tieqaf taħdem sakemm dan iseħħ. Ir-rappreżentanti mill-qasam turistiku u tan-negozju Għawdxi insistew li dawn l-affarijiet għandha tittieħed azzjoni fuqhom b'urġenza u permezz ta' laqgħat diretti mal-Gvern għaliex dan m'għadux iż-żmien tal-wedi li ma jitwettqux. Inti ma tagħmilx time frames għal l-affarijiet li tittamel, inti jista' jkollok rieda tajba li tagħmel affarijiet imma jew isiru tard wisq jew inkella jispiċċaw isiru nofs xogħol biex niftehmu. Mal-appell għal bżonn ta' aktar opportunitajiet ta' xogħol għall Għawdxin f'Għawdex qablet ukoll il-kelliema tal-General Workers Union Margaret Magrin li qalet li l-familja Għawdxin għandhom bżonn ambjent fejn jinħoloq ix-xogħol fosthom anke għan-nisa permezz tal-ftuħ ta' aktar childcare centers. Fir-risposti Lorenz Gonzi qal li l-gvern tiegħu fl-aħħar 5 snin għamel minn kollox għal Għawdex u biex jinħoloq aktar xogħol f'din il-gżira. Imma urejna aħna fil-5 snin li għaddew li lesti li f'Għawdex we put our money where our mouth is. Ftit wara iżda ammetta li sa issa għadha prassi li wieħed idum jistenna aktar minn 5 snin biex jipproċessa applikazzjoni biex ikabbar lukanda jew stabilament simili. Wara snin sħaħ li matulhom gvernijiet nazzjonalisti ħallew il-qasam industrijali tax-Xewkija jinħakem minn telqa sħiħa, ġimgħa biss il-bogħod mill-elezzjoni ġenerali ta' 9 ta' Marzu, Lorenz Gonzi wieħed illi ser jibdel dan il-qasam industrijali f'Business Park. L-Industrial Estate tax-Xewkija issir business park ta' vera, tinfetaħ b'idea miftuħa għal kwalunkwe tip ta' business. U minkejja li ftit tax-xhur biss ilu triq ġdida fir-Raba ta' Għawdex kellha tingħalaq mill-ġdid għaliex ix-xogħol sar blaġla biex tintuża għall-laqgħa tal-kabinett, Lorenz Gonzi qal li taħt it-tmexxija tiegħu dawn l-affarijiet m'għadhomx iseħħu. Konnu nsejna, qabel konna ngħaddu triq b'tarmak u mbagħad xarejn wara xi ħadd jiġi b'jackhammer u jerġa' jaqlaħħa għax inqala xi ħaġa, daqqax id-dranaġġ u daqqax l-ilma.